Wara d-diskors tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu l-erba' magħruf bħala l-Istat tal-Unjoni, News talab li tliet rappreżentanti tal-Partit Laburista għar-reazzjoni tagħhom waqt li rikonoxxew li ġew it-trattati temm importanti inkluż l-isfidi kbar li qed taffaċċja l-Unjoni Ewropea u anke foqsma li jaqgħu taħt ir-responsabbiltajiet tagħhom. Kienu kritiċi għax oħrajn li kienu qed jittamaw li jissemmew kienu assenti minn dan id-diskors annwali. Fi Strasburgu stess il-kap ta' delegazzjoni Ewropea u d-deputat mexxej Alex Agius-Saliba, Daniel Attard u Thomas Bajada tawna dawn il-kummenti anke dwar il-ħidma tagħhom fi żmien li ġej. F'dan id-diskors rajna wkoll priorità li naħdem fuqha ħafna wkoll fil-Parlament Ewropew dik tal-protezzjoni tal-minorenni u aktar kontroll għall ġenituri ta' xi tfal tagħhom ikunu qegħdin jagħmlu fuq bażi online. Dak li huwa magħruf bħala online addictions, liġi li qegħdin naħdmu fuqha fil-Parlament Ewropew li issa il-Kummissjoni Ewropea ser tkun qiegħda tmexxiha l quddiem sabiex naraw illi t-tfal tagħna ma jqattawx ħin eċċessiv fuq bażi online billi inneħħu u niġġieldu id-design ta' dawn il-pjattaformi fosthom dak li huwa magħruf bħala endless scrolling. Ġifieri dawk li huma ħafna drabi użati għal skopijiet turistiċi. Aħna rridu aktar turiżmu biex insossnu tkabbir tagħna u l-mudell ekonomiku u soċjali tagħna, però dan mhux għaskapitu tal-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna tal-Maltin u rawxin kollha. Naturalment anke bħala mill-aspett tat trasport se nkompli nimbutta biex ikun aktar investiment fil-konnettività. Il-konnettività mhix xi kelma seksi, huwa dritt soċjali ta' dawk kollha li jgħixu fil-gżejjer tagħna bħal Malta u Għawdex. Irridu aktar konnettività biex in-nies ikollhom iktar kwalità ta' ħajja aħjar. Aħna l-politika din nagħmluha għan-nies. Il-politika Ewropea u anke Maltija għandha ssejr bin-nies fiċ-ċentru tagħha, fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet. U bekk irridu naraw illi aħna nkomplu naħdmu sabiex impoġġu lill-poplu tagħna biex impoġġu r-realtajiet ta' kuljum tagħna fiċ-ċentru tal-ħidma Ewropea. U dik hija dok li ħankompli qed nagħmel jien bħala membru parlamentari Ewropew li se nkompli nsows wara l-politiċi Ewropej sabiex ipoġġu r-realtajiet tagħna fiċ-ċentru. Tkellimna wkoll mal-Kummissarju Malti Glenn Mikallef li hu responsabbli mill-loqsma tal-ġustizzja interġenerazzjonali, iż-żgħażagħ, il-kultura u l-isport. Huwa qal li d-diskors tal-President von der Leyen wera impenn ċar favur ċittadini Ewropej, inkluż foqsma taħt id-dekasteru tiegħu. Diskors li wera l-impenn ċar u d-determinazzjoni li għandna bħala Kummissjoni li naġġixxu fuq temi li jolqtu liċ-ċittadini tagħna. Temi li huma wkoll fundamentali għaż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ li tant għandhom fiduċja fl-Unjoni Ewropea li l-Unjoni Ewropea ħaddejjeb il-ħajja tagħhom. Żgħażagħ li huma familjari ma' programmi li saru sinonimi ma' din l-Unjoni Ewropea bħal Erasmus Plus u li issa rridu nġeddu dik il-fiduċja. U nirritornaw allura f'forma ta' xogħol.